Is-sena d-dieħla l-pensjonanti se jkunu qed jieħdu żieda oħra ta' 8 euro fil-ġimgħa, inkluż il-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Dan se jammonta għal żieda ta' 416 euro fis-sena għal madwar 100,000 pensjonant tal-irtirar, tal-invalidità u tar-romol u oħrajn intitolati għal pensjoni tal-età. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Clyde Caruana qal li dinja l-10 sena infila li l-Gvern żied il-pensjonijiet u bekk il-pensjonanti f'dawn l-aħħar 10 snin żdiedu b'kollox kważi 70 euro fil-ġimgħa u ħadu mill-anqas 3,500 euro kull wieħed. Spjega li dan ifisser li dak li kienu jirċevuh f'sena sħiħa bħala pensjoni 10 snin ilu, illum il-pensjonanti qed jirċevuh fl-ewwel 8 pagamenti, filwaqt li jkun fadlilhom 5 pagamenti oħra x'jirċievu. Fil-budget tas-sena d-dieħla se jkompli jonqos id-dħul pensjonabbli massimu bejn persuni li twildu qabel l-1962 u oħrajn li twildu wara. Dan se jsir billi dawk li twildu qabel l-1962 u li kieku għadhom jaħdmu is-salarju tagħhom jaqbes idħul pensjonabbli massimu ta' 23,500 euro se jkollhom aġġustament ieħor fil-pensjoni tagħhom. Minn din il-miżura mistennija jibbenefikaw ma' 26,000 pensjonant. Se jidħol fir-raba' sena tiegħu il-proċess biex ir-romol jirċievu l-pensjoni sħiħa li kienu jirċievu l-konjugi tagħhom. Dawn se jaraw żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa apparti ż-żieda ġenerali ta' 8 euro lil pensjonanti kollha. Din il-miżura tolqot madwar 7,500 armel u armla. Se jkompli wkoll il-proċess sabiex il-pensjonanti jieħdu kollha l-istess bonus tal-għoli tal-ħajja, irrelevanti minn meta irtiraw. Il-Ministru Caruana qal li din se ssir biex tissolva anomalija li nħolqot fl-2008 meta l-pensjonanti bdew jingħataw rati varjati tal-bonus tal-għoli tal-ħajja. Qal li b'dan l-aġġustament sal-2027 għandha tintlaħaq il-mira li kollha jkollhom l-istess bonus u pensjonanti kun intitolat għall-ogħla rata ta' 21 euro u 53 ċenteżmu li tibqa' titħallas bżieda ma' kull pensjoni. Il-budget tas-sena d-dieħla se jaraw wkoll titjib għal pensjonanti tas-servizz li se jaraw il-pensjoni tagħhom tiżdied b'200 euro. Din għandha tolqot lil aktar minn 3,000 pensjonant. Dawk li ma jkwalifikawx għal pensjoni minħabba li ma ħallsux biżejjed bolol se jaraw titjib fil-bonus tagħhom. Dan il-bonus li beda fl-2015 issa se jiżdied għal 550 euro għal min ħallas sa sena bolol u 1,000 euro għal min ħallas sa 9 snin bolol. Il-Ministru tal-Finanzi qal li fl-aħħar snin in-nefqa fuq il-pensjonijiet żdiedet b'aktar minn 400 miljun euro u se tkompli tiżdied fis-snin li ġejjin. Sabiex din tkun sostenibbli qal li dawk li twildu fl-1976 jew wara irid ikollhom 42 sena f'kontribuzzjoni timħallsa sabiex jikkwalifikaw għal pensjoni sħiħa. Qal li l-età tal-irtirar u r-rata tal-kontribuzzjoni tas sigurtà soċjali mhux se jiżdiedu grazzi għat tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tax-xogħol li dan qed iġib.